Als es gab, vice capiet, signor president, sħabi konsillera. Bumilta, signori, ma reċċi nħalli dan il-konsill ġenerali għaddi u bħala kellim tal-oppozizjoni, responsabli mill-familja, ħarsien ta' tfal, anzjani u persuni disabilita, ma nkunux it-trattajna wkoll għal ftit ħin imqar għal ftit minuti propju dawn l-oqsma tant sensittivi u importanti fis-soċjetà tagħna. Aħna nippritkaw però nemnu fil-veru sens tal-kelma illi l-politika tagħna ddur mal-familja. Il-bniedem huwa dejjem kien u jibqa' iċ-ċentru fil-politika tagħna. Minkejja ħafna ritratti, forsi pożi, stqarrijiet li nisimgħu kważi kuljum fuq dawn l-oqsma, ippermettuli nisqar magħkom li s-sitwazzjoni ferm il-bogħod minn dak illi fil-fatt qed iseħħ f'pajjiżna. Il-qasam soċjali fit-totalità tiegħu dejjem kien punt ta' riferiment għall-gvernijiet nazzjonalisti. Ħadd ma jista' ħbib tiegħi iħamrilna wiċċna, pereżempju għal dak illi wettaqna amministrazzjoni wara amministrazzjoni fil-qasam tal-anzjani. Tajjeb infakru għax kultant ninsew li konna aħna li wellidna saħħaħna id-djar tal-anzjani pereżempju San Vincenz de Paul, 21 Day Center, 4 Night Shelters, Home Help, Milson Wheels, Teleker, Fost Servizzi oħra. Ippermettu li ħbibti għaj nistaqsi lilkom preżentijaw u forse min qed isegwina, jekk intkom li għandkom il-qraba tagħkom f'San Vincenz, jew inkella wkoll apparti residenti forsi jaħdmu f'San Vincenz, jekk f'dawn l-aħħar sentejn is-servizzi relatati mal-anzjani, inklużi anke day centers, marux il-qudiem jew le. Bla dubju. Aħna niltaqgħu man-nies, aħna nitkellmu magħkom u nafu illi fil-veru sens tal-kelma dawn morna il-baħar. Illum hawn min jaħseb, ħbib tiegħi, illi għax għandu l-poter f'idejh jippretendi l-oppożizzjoni tal-ħalqa meta naraw regolarment id-dinjità u rispett lejn l-anzjani u min jaħdem magħhom jiġu mkasbra. Illum ġejna fl-istat illi qabel tidħol fejn ministru jew segretarju parlamentari tintalab tħalli l-mobile barra l-uffiċċju. Dan sempliċiment biex min ikun qed imexxi l-laqgħa ikun jista' jgħidlek dak li jrid. Saħan sitra jkun jista' jinsulentak jew saħan sitra jgħajjat u juża aġġettivi offensivi. Inkluż kliem li żgur ma jagħmilx ġieħ mhux biss lil min jgħidu, imma aktar u aktar meta min ikun qed jgħidu għandu responsabilità u f'obbligu illi jara u jħares l-interessi tal-ħaddiema. Naqblu ħbib tiegħi illi r-rispett jitlob ħafna iktar minn hekk. Jitlob ħafna iktar minn dak illi qegħdin nesperjenzaw. Però illum għandna gvern laburista illi mlaqqam ukoll tagħna l-koll jippretendi illi dan kollu huwa aċċettabbli u bħal donnu xejn mhux xejn. Illi wasalna fl-estremità illi hawn min jaħseb illi għax il-gvern tiegħu jista' jħalli t-televiżjoni f'ċertu swali f'San Vincenz fuq Super One. Illum għandna gvern fejn għalih iwaqqa' d-dinjità tal-anzjan fl-iktar livell baxx immaġinabbli u qisu bħal donnu għal darb'oħra xejn mhux xejn. L-impoġġu anzjani fid-daycare unit tat-tfal mingħajr purtieri u allura bla privatezza, allura għal darb'oħra bla dinjità. Illum erġajna ħbib tiegħi qegħdin f'sitwazzjoni li kollok nies jaħdmu f'dan il-qasam u jaħsbuha darbtejn jekk irrapurtawx sitwazzjonijiet oxxieni bħal dawn għax jibżgħu. Sempliċiment għax illum għandna gvern illi rnexxielu jerġa' jdaħħal il-biża'. Illum għandna gvern li għal tliet darbiet fil-Parlament il-Ministru Michael Farrugia, l-Onorevoli Michael Farrugia, jonqos li jagħti ismijiet ta' persuni li jiddeċiedu min jidħol fid-djar tal-anzjani u min jidħol f'San Vincenz. Hawn addijo trasparenza li tant smajna bija qabel l-aħħar elezzjoni. Nistaqsi lill-Ministru imalix, Onorevoli Farrugia, qed tħossok daqshekk skomdu li tgħidilna minn huma dawn il-persuni li jiffurmaw dan il-famuż bord multidisċiplinaru. Mhux forsi hemm xi ħadd li der fuq xi billboard hux qabel l-elezzjoni, jew inkella ta' palata lil partit tiegħek biex irnexxielu jirbaħ xi voti u llum poġġejtuh fuq dan il-famuż bord. Irid inserraħ però ras l-anzjani tagħna, lill-qraba tagħhom, lill-ħaddiema li jaħdmu f'dan is-settur, lill-Oppożizzjoni immexxija minn Dr. Simon Busuttil se tibqa' tkun il-vuċi u t-tarka tagħkom il-koll. Tibżgħux terżqu għandna u tirrapurtaw każijiet li jidhrilkom li mhumiex aċċettabbli f'soċjetà tal-lum. Il-qasam tal-persuni disabilità u kollu għasugġett tal-qalb dan il-partita zistana. Ġustament poġġina dan il-settur fuq l-agenda ta' pajjiżna. Tajjeb nibqgħu nfakru li kien gvern nazzjonalista fl-1987 meta mill-Parlament kien ġiet imwaqfa il-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Disabilità
U susseguentement, fis-sena tal-millenju, preċiżament fis-sena 2000, preċiżament fit-2 ta' frar, mill-Parlament kienet għaddiet il-liġi opportunitajiet indaqs. Ippermettu li ħbib tiegħi insellem lill-ex Prim Ministri Edi Fenek Adami u Lorenz Gonzi, illi bis-serjetà emnu fil-qasam tad-diżabilità f'pajjiżna, illi verament kien jixraqlu illi dawn in-nies u l-familji tagħhom jingħataw ħajja mingħajr barriri. Illum sfortunatament, però, għandna gvern li jgħid u jitkellem ħafna fuq dan il-qasam, però meta tasar ftit li xejn issib sugu. Aħna bħall-Oppożizzjoni se nkunu kif għamilna nappoġġjaw kull inizjattiva tajba li kollha għan ġenwin li tkompli verament bis-serjetà it-tejjeb lejxin tal-persuni b'diżabilità. Daqsant ieħor però ħbib tiegħi se nkunu hemm bħall-Oppożizzjoni kif fil-fatt qed inkunu illi naraw illi fejn il-Gvern qed jipprova jagħti stampa iżda b'mod fil-fatt il-verità tkun ferm differenti allura nagħmlu dak illi l-poplu jistenni minna. Dak li ġara fil-Parlament ftit tal-ġimgħa tilu jgħidu biċ-ċar li dan il-Gvern m'għandux limitu sa fejn jista' jasal biex jinganna. Kellha tkun konferenza tal-aħbarijiet mill-Assoċjazzjoni tal-Persuni Neqsin Misjih illi kixfet il-verità u ġabet fix-xejn il-ħafna diskors u xejn xilli illi smajna fil-Parlament meta konna qed niddiskutu l-liġi li titratta l-lingwa tas-sinjali. Irrid insellem minn hawnhekk il-laqda tas-sinja il-laqda tal-Persuni Neqsin Misjih illi kellha l-kuraġġ u marret tagħmel konferenza tal-aħbarijiet u kixfet propju fil-beraħ dak illi fil-fatt kien qed jiġi ngannat lilna fil-Parlament. Din l-assoċjazzjoni qalet ċar u tont li l-Gvern mhux veru konsulta u l-Gvern mhux veru dak li hemm fil-liġi ġie maqbul magħhom. Aktar kmin illum ħbib tiegħi kont preżenti waqt attività organizzata mill-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità fejn wara fil-preżenza tal-Onorevoli Justin Caruana aċċennajt għal dan illi l-Oppożizzjoni sa nkunu qegħdin nagħmlu fil-ġranet li ġejjin dak illi l-emendi illi huma meħtieġa illi jitresqu propju biex din il-liġi tkun verament tirrifletti l-interess tal-persuni qisim mismiħ aħna sa nkunu qegħdin nagħmlu dan. U propju ħaġa tal-iskantament is-Segretarju Parlamentari weġbitni illi tifhem illi seta' kien hemm xi misunderstanding mal-aqda ta' Neqsin Misjih. Bħall-Oppożizzjoni aħna konna konsistenti fl-argumenti tagħna u se nibqgħu nkunu hekk vuċi għal dawn il-persuni. Kienx misunderstanding jew le l-verità tibqa' li anke l-Gvern hawnhekk ra illi jista' jibqa' għaddej, daqs li kieku xejn mhux xejn. Anke hawn kellha tkun l-Oppożizzjoni li waqfet lill-Gvern milli jaġixxi b'mod abbużiv dan ir-rigward. Irid insellem lilek, Sinjura President, bħala Shadow Minister wkoll tas-social policy, illi flimkien ħdimna flimkien anke fil-Parlament biex tajna nwaqfu l-Gvern milli jkompli għaddej. Fil-waqt li nsellem ukoll lill-persuni b'diżabilità f'pajjiżna, lill-ġenituri tagħhom u lil kull min b'xi mod imiss ma' dan is-settur. Irid infakkar illi bħall-Oppożizzjoni mmexxija mill-kap Simon Busuttil anke hawn konna pożittivi u proattivi. Il-politika ta' tiġdid li daħħal qed ikompli daħħal il-Partit Nazzjonalista illum għandha postu kollha għal dawn in-nies. It-twaqqif tal-FOIPN kien messaġġ ċar li iva anke fl-Oppożizzjoni fil-Partit Nazzjonalista hawn post kulħadd. Tiddejqux tersqu t-tuna l-idejat u l-pariri tagħkom. Aħna nemmnu f'politika ta' servizz, fuq kollox nemmnu f'politika ta' konsultazzjoni fejn nissimgħu bis-serjetà u mhux ngħaddu n-nies biż-żmien. Nistenna wkoll il-Gvern jifhem bis-serjetà l-importanza ta' dan is-settur u żewġ proposti li ilhom pendenti issa l-aktar minn sena quddiem il-Parlament jitilgħu fuq l-aġenda tal-Parlament. Nistaqsi x'qed jistenna l-Gvern li jressaq għad-diskussjoni fil-Parlament l-abbozz tal-liġi li ressaqna bħall-Oppożizzjoni permezz tal-kollega l-Onorevoli Stephen Spiteri biex il-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità issir entità awtonoma. Nissuspetta li anke hawn il-Gvern irid iżomm din l-entità taħt idejh. Dan is-suspett inneħeħ biss, ħbib tiegħi, jekk il-Gvern jifhem u jaqbel mal-Oppożizzjoni dwar dak li qegħdin ngħidu f'din il-liġi. Forsi mhux kombinazzjoni il-Gvern ħalla saħansitra posta direttur fuq l-istess board fil-KMPD vakant għal aktar minn sena. Nistaqsi wkoll x'qed jistenna l-Gvern biex iressaq għad-diskussjoni fil-Parlament l-emenda fil-Kostituzzjoni li ressaqna bħall-Oppożizzjoni biex titneħħa kull diskriminazzjoni għabbażi ta' diżabilità. Nappella l-Gvern biex ma jippruvax jiskurja punti politiċi f'dan is-settur u jħalli l-politika partiġjana fil-ġenb u jieħu dejjem l-aħjar deċiżjoni fl-interess ta' dawn il-persuni illi bħal kulħadd fis-soċjetà tagħna wkoll jixtraqelhom l-aqwa u l-aħjar. Nibda biex nagħlaq ukoll dan id-diskors tiegħi billi nittratta wkoll il-qasam tal-ħarsin tat-tfal li wkoll qed jaqla daqqiet mhux żgħar taħdan il-Gvern.
il-politika ta' għal-koll u koll għawnek għettaħdem fl-għuqa taħħa, illa li ġdan il-gvern ma staħax illi u koll jgħamil nis fkarigi u jati impiegi illi dawn bil-forsi għajmu ħafna mistoqsijiet. Saħal sitra, it-tantaw jtajru ras tal-aktar persuna b'esperjenza fil-qasam tal-fostering. Iżda grazzi għal-ġenituri, ħaddiema u anke l-oppozizjoni fuq qudiemnet il-kap tal-partit, anke hawn il-gvern kellu jċedi u jagħmel jutern. Jiżbalja però bibtija l-gvern jekk jaħseb l-oppożizzjoni mhix se ssegwi u mhux qed insegwu dak li għaddej fl-aġenziji fejn suppost l-interess ta' tfal jiġi l-ewwel u qabel kollox. Ikun qed jarralu dan il-gvern jekk jaħseb li l-oppożizzjoni mhix tinnota kull manovra li għaddejja bħalissa f'dawn l-entitajiet. Alla ħares ikun il-każ li l-gvern jipprova b'xi mod jieħu deċiżjonijiet, pereżempju fl-aġenzija appoġġ. B'xi mod ikun hemm xamma li l-interess tat-tfal ma kienx salvagwardjat. Jekk hemm il-darba jirriżulta għandna hekk bħall-Oppożizzjoni dan se nkunu qegħdin naraw li dan l-abbuż jinkixef u allura nesponu lil dan il-gvern bl-oxxenitajiet kollha tiegħu. Nittama' wkoll li jintwera aktar rispett lejn is-social workers li jmissu ma' dan is-settur u qed japprezza l-ħidma tagħhom. Mhux aċċettabbli ħbieb illi jkollna nies appuntati mill-gvern illi b'xi mod għax illum għandhom xi forma ta' poter jaħsbu li jistgħu jitrattaw lill-ħaddiema jew lill-ġenituri b'nuqqas ta' rispett. Ippermettuli wkoll iva, insellem li dawk il-ġenituri Maltin illi għażlu jaddottaw jew saħan sitra jiffosterjaw it-tfal. F'isem il-Partit Nazzjonalista li ngħidilkom grazzi għal dan il-kontribut li qed tagħtu fl-aħjar interess tas-soċjetà tagħna.